Serħan il-moħħ u iktar flus fil-but. Il-messaġġ tal-Prim Ministru Joseph Muscat fi żjara ant il-familja mifsud fiż-Żejtun. Żjara fil-jum li fiha tħabbar li se jkun hemm jorħos fil-prezzijiet tal-uniformijiet. Waħda mill-complaints li iktar konna nisimgħu ta' kull sena hija l-uniformijiet kemm qegħdin jolew. Issa għandna ftehim tal-inqas fil-qasam fejn għandna kontroll fuq u dak governattiv li permezz tiegħu nistgħu naraw li mhux ħajkun qegħdin jolew u anzi hemm traħħis ta' 10% u ħejbqa l-istess għal 5 snin li ġejjin. Il-familja mifsud hija magħmula minn 4 bir-raġel Xavier mifsud jaħdem l-Ena Malta. Il-Prim Ministru serraħ moħħ il-ħaddiema tal-Ena Malta. Spjega bil-ftehim li sar, il-ħaddiema tal-Ena Malta ser jibqgħu fuq il-kodba tal-kumpanija filwaqt li ser jibqgħu jkunu segwiti l-kundizzjonijiet tal-ftehim kollettiv. Il-mara Josephine mifsud ħarġet taħdem wara 14-il sena u qed taħdem f'ċentru għal ħarsien tat-tfal. Istqarret b'sodisfazzjon li kemm ilu li l-Gvern beda bil-miżura taċ-Child Care Centers b'xejn kien hemm żieda fin-numru tal-applikazzjonijiet. Il-koppja mifsud għandha żewġ titfal, Matthew ta' 16-il sena u Karl ta' 13-il sena. Matthew mifsud tkellem mal-Prim Ministru dwar iż-żieda fl-istipendji u anke jingħata l-istipendju jekk jirrepeti sena fl-istudji tiegħu. Il-Prim Ministru kien akkumpanjat mill-kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Sharon Guder u Deborah Schembri.